L-ammont ta' kontravenzjonijiet waqt l-ispezzjonijiet estensivi li wettqet Transport Malta fit-toroq tul ix-xahar ta' Awwissu li għadda laħħaq l-1729 b'lan li tiżdied is-sigurtà u l-protezzjoni fil-komunitajiet lokali anke permezz tal-konformità mar-regolamenti ta' traffiku u l-iżgurar tal-benessri tal-utenti kollha tat-triq. L-awtorità tal-Gvern issoktat b'ispezzjonijiet rigorużi f'diversi żoni fil-pajjiż. Dawn l-1729 kontravenzjoni jinkludu 278 multa amministrattiva u 1451 każ li ġew riferuti lit tribunal lokali. Fis-qarrija minn Transport Malta ingħad li l-kap eżekuttiv Jonathan Burch iddikjara b'fiduċja li dan in-numru jirrifletti l-impenn għal toroq aktar siguri. Id-direttura l-inforzar fih dan Transport Malta, Patrick Pollacco, għall-ispezzjonijiet bħal dawn isiru bil-ħsieb li jnaqsu r-riskju ta' aċċidenti filwaqt li jippromuovu imġiba responsabbli fit-toroq. Sa dan it-tant ħabbar li l-awtorità se tkompli tinforza r-regolamenti tas-sigurtà fit-toroq, timplementa miżuri u teduka lil pubbliku fejn meħtieġ dwar drawwiet ta' sewqan responsabbli dan biex tiżgura sistemi ta' trasport siguri, effiċjenti u sostenibbli.